biex jisalva l-bnedmin, Alla ħaresle. Intant, nilqaw magħna lil Kane Said, kellek il-birthday, ux? Iva, ekku. Happy birthday, kellek ġurnata tajba? Iva, nirringrazzja l-Alla. Taf li għattajta l-Belt Kapitali? Ekku, għattajta blaħjar mod 1 fil-Belt Kapitali. Aziza ferm għalina l-koll. U tu għattajta mal-mara tijaj Nadin nsalmela minna. Kelkom naqra ħin fl-imkien. Ekku. Okkazjonijiet hekk. Isu matul ġurnata xogħol. Jitaħdem ukoll nimmaġina. Iva, sfortunatament kulħadd il-ħajja saret tant maġla li bil-kem tintaqaj kollok bżonnhom iva ħinijiet bħal daw. Qegħdin nistaqsu x'għandna survey ta' kalamita d-dejja għandek titlu fuq Facebook jistgħu jiġbu fuq il-kremazzjoni. Inti taqbel mal-kremazzjoni bħala żagħżugħ? Iva. Hawnhekk insellem lil persuna għażiża oħra fil-familja tiegħi lill-ommi. U minn dejjem qalt li kemm naqbel mal-kremazzjoni. U naħseb daħlet li ideoloġija f'moħħihom mistess li iva. Nselli għalija minn hawn. Ekku. Iva naqbel magħha. Tajjeb ħafna. X'inhu huma l-veduti tiegħek bħala żagħżugħ? Meta tara 50 persuna bej sema u ilma, ħanistaqsik hekk. Kieku int kont Prim Ministru tal-pajjiż, kont iddeċiedi l-bieraħ. Tħalli nies imutu jew tiġborhom fuq l-art. Dawn kif qed tajjeb ħafna inti Alfred huma persuni umani. Naħseb jiena l-Ewropa għamlet move tajba li tefet dan is-suġġett on top tal-aġenda tagħha. Iva naqbel mal-Prim Ministru nerġa' ngħid dawn huma persuni umani li għandna nimxu mal-fidi ma' twemmin tagħna u għandhom jistħoqilhom kull rispett ta' bnedmin persuni umani li huma. Rrid nerġa' nfakkar li daw il-persuni se jitqasmu fil-pajjiżi tal-Ewropa grazzi għal Joseph Muscat. Milux bħalkom u jiena insifer ukoll. U ftakar ta' xaħna ninsew ta' ħansemmilkom xi ħaġa, suġġett differenti da. Ir-roaming meta nċemplu minn barra minn Malta fl-Ewropa, mill-Ewropa għall-Ewropa. Kemm konna neħlu għali biex nċemplu. U kont qed ngħid ftakart f'żewġ persuni daħadmu fuq għadi. Joseph Muscat, il-Prim Ministru tagħna, li ħadem ħafna biex meta di tar-roaming iddeċidejnija meta kien hawn tal-Presidenza, il-Marlin Mizzi li ħadmet bħala MEP ħadmet ħafna fuqha u din ingrazzja anke tax-xogħol li għamlet kemm damet membru parlamentari Ewropew flimkien ma' kollegi oħra tagħna. Imma meta qed insifru mill-Ewropa l-Ewropa nifrankaw il-flus, tajjeb niftakru li kien Muscat illi wetta ukoll din il-bidla importanti għal-but tagħna. Jiena niftakar kienu ċemplu lek barra kontu ħoqata. Vera, hello, isma' għax jiena qiegħed Londra, ħanaqta ta' mbagħad inkellmek dan iġi lura. Qasilħuk ma kont tajt hello, jew il-loħtok, għax aħna ninsew. Mela, ma Kane se nitkellmu, Kane jiġi mill-Awtorità Maltija għall-lob responsabbli. L-Awtorità Maltija għall-lob ħabbret statistika żvelata minn stħarriġ nazzjonali fil-konsum ta' servizzi tal-lob minn residenti Maltin għas-sena 2017. Ġifri da sar survey biex inkunu nafu fit-2017 kemm il-Maltin nefqu flus fuq il-lob, u xekk. Ekku. U x'ħareġ minnu? Il-wara nofsinhar tajjeb lilek Alfred u s-sena tajba lilek lit-tim tiegħek u l-familji kollha tagħkom. Fl-aħħar ta' Diċembru tas-sena li għaddiet, l-Awtorità Maltija għall-lob l-MGA resqet il-riżultati tagħha minn stħarriġ fil-konsum ta' servizzi tal-lob mill-popolazzjoni Maltija għas-sena 2017. X'ħareġ minnu dan l-istħarriġ li l-poplu Malti nefaq 128 miljun f'lob, f'servizzi tal-lob, 3 miljuni aktar mis-sena 2015. Barra minn hekk 53% nefqu l-flus biex jilagħbu.
Issa minn dik il-popolazzjoni 53%. 53%. Iwa, nefqu l-flus biex jilabu. Zazax minn nofs il-poplu qed ngħid. Ekku, zazax ta' 18 sena l fuq u kif ukoll ċittadini adulti nikklassifikaw minn 45 sena l fuq. L-aktar logħba popolari fostna l-Maltin jibqa' l-logħob tal-Lotterija Nazzjonali. Fejn nidħlu aħna bħala fondazzjoni għall-lob responsabbli? Aħna nidħlu li minn dawk 53% li nefqu l-flus biex jilagħbu, 1% sa 2% irrapportaw il-vizzju tal-lob. Issa, hemmhekk għandna bracket ta' bejn wieħed u ieħor 1900 u 3800 persuna li qegħdin jirrapportaw vizzju. Aħna bħala fondazzjoni nidħlu f'dan is-suġġett. Bħala fondazzjoni maħniex kontra il-lob ta' divertiment, il-lob ta' rilassament, aħna nidħlu meta dik l-attività tibda twassal bil-mod għal vizzju tal-lob u ma tibqax attività pjaċevoli. Aħna bħala fondazzjoni inkomplu dejjem insaħħu li hemm bżonn ta' aktar riċerka, aktar għarfien hemm barra ta' x'inhu l-vizzju tal-lob, x'inhu lob responsabbli, x'inhu lob kompulsiv u lob patoloġiku. Nipprovdu alternattiva għal vizzju tal-lob u kif ukoll inkunu ta' spalla għal dawk in-nies hemm barra li qegħdin sfortunatament jgħaddu mill-problemi tal-vizzju tal-lob. Aħna bħala fondazzjoni nipprovdu s-servizz tal-1777, il-call center tagħna mis-7 ta' Jannar li għadda beda ikun attiv 24 siegħa kuljum. Nilqgħu it-telefonati minn hawnhekk nixtieq nirreferi għal daw il-persuni li sfortunatament għaddejjin mill-vizzju tal-lob. L-ewwel pass huwa l-aktar pass importanti u l-aktar pass diffiċli. ċemplu 1777 hemm l-istaff imħarreġ sena sħiħa lesti li jisimgħu il-karba tagħkom u se nkunu qegħdin nipprovdulkom għajnuna. Tiddejqu xejn u ċemplu. Tajjeb ħafna, meta tngħidu lob responsabbli x'jiġifieri? Jiġifieri jiena fis-sibt ma nkun qed nitkellmu ċar. Ma tmurx tilab żewġ numri tal-lottu. Jien naf lob responsabbli ma tmurx coffee morning. Lob responsabbli x'inhu eżatt? Ma tilabx is-Super 5, ma tilabx il-Lotterija Nazzjonali. X'inhu lob responsabbli? Le lanqas xejn, nerġa' nirrepeti aħna bħala fondazzjoni aħna favur li l-lob isir b'attività ta' pjaċir u ta' rikreazzjoni. L-importanti jiena dejjem insemmi li l-persuna li tkun qed tilab iżżomm mal-limitu finanzjarju, mal-limitu ta' ħin tagħha li ma tarax kbir u jekk tista' tilab 5 euro, tilab 5 euro, jekk tista' tilab 10 euro, tilab 10 euro. X'jiġri normalment meta persuna tilab 20 euro meta fil-but ikollha 5 euro biss. Tmur fuq il-post tal-lob li tkun qiegħda fih u tissellef. Problemi li jibdew bil-mod il-mod iwasslu għal problemi oħrajn li tibda tiftaħ bil-mod il-mod ittieqa l-vizzju. Tajjeb, vizzju huwa ikraħ nifhimha jiena meta tirċievi l-paga u l-paga tilabha kollha. U għalt qar minn hekk ikun hawn nies illi l-paga tiġi jagħmlu għadejn għax labbuha. Immaġina taqla' 1500 fix-xahar, pereżempju, jew 1200 fix-xahar. U inti tilab 2000 euro. Ġifieri daħallejt il-familja tbati u xek. Hemmhekk għandna l-bozza l-ħamra tixar sewwa. Ekku, il-problemi huma varji, sfortunatament. Wieħed għandu jsaqsi lilu nnifsu diversi mistoqsijiet. Inti wara l-attività tal-lob tiegħek tħoss il-kuxjenza tnikżek stajt infaqt dawk il-flus għall-familja tiegħek għal modi oħrajn li inti bħala alternattiva għall-lob. Finanzjarjament inti qiegħed tissellef il-flus biex tilab.
Mistoqsijiet bħal dawn persuna għandha tidħol daqsxejn waħda ġewwa fiha nnifisha u tgħid isma' jiena għandi problema, għandi il-willpower biex nelibha, ejja ħansib l-għajnuna qiegħda hemm ċemplu wieħed 777. Aħna nipproċessaw ukoll formuli ta' esklusjoni Alfred. Persuna teskludi li l-nifisa mill-li tidħol f'kazino jew f'ħanut tal-lob liċenzjat mal-Awtorità Maltija għall-lob għal perjodu ta' 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Jekk persuna tiġi tiċċempel fuq il-1777 u tibbukja appuntament biex nimlew flimkien magħha l-formula ta' esklużjoni u din il-persuna trid timliha għal perjodu indefinit, l-importanti li ġib magħha ċertifikat mediku u fuq dak iċ-ċertifikat mediku jkollha miktub minn speċjalista li hi qed bagħti mill-lob patoloġiku. Lob patoloġiku x'inhu? Tant tibda tagħti importanza lill-lob li l-lob jiġi l-ewwel, it-tieni u t-tielet. Kif qed tajjeb inti hemm każi li jirċievu l-paga kif tidħol toħroġ fil-lob li hija sfortuna speċjalment meta jitlu l-familji. Fil-ħodu jaħsbu fil-lob. Mela m'għandek problema kbira. Ekku. X'parir tagħti il-min għandu dan il-vizzju u x'wieħed għandu jagħmel biex jikkuntattjakom? L-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli. Tiddejqu xejn, il-call center tagħna ilha miftuħa mill-2015 minn dak iż-żmien law. Minn hawn insellem l-Onorevoli Silvio Ċkembri li kien chairman ta' dak iż-żmien li ħadem bisħieħ biex beda dan il-call center. Mill-2015 sissa għamilna avvanzi kemm bħala taħriġ u kemm bħala staff. L-għajnuna qiegħda hemm, tiddejqu xejn, m'hemmx mistrija f'dawn l-affarijiet. Nisimgħu l-istejjer tagħkom u natukom l-għajnuna kemm nistgħu. Naħdmu wkoll id fit minn hawnhekk insellmilhom mal-Caritas, il-Gamblers Anonymous u kif ukoll mas-setqa l-FSWS. Nirreferu ħafna każijiet għalihom ukoll minn hawn nixtieq nallaċċja punt importanti biex inkomplu naħdmu fit għal ġid ta' dawn il-persuni li jbagħtu mill-vizzju. Grazzi Kejn, mela 1777 wieħed 777 hija linja li fuq tistgħu iċċemplu. Wieħed jista' isarraħ rasu li hemm konfidenzjalità fuq din il-linja 1777 nies trenjati apposta biex ikunu jistgħu jiggwidawkom. Tħallix aktar il-vizzju tal-lob ikisser lilek u lill-familja tiegħek. L-addiction għall-lob għandek tneħħija għaliex il-ħajja tal-familja tiegħek u tiegħek ikunu miżerabbli. Tispiċċa qas ikollok biex tħallas l-affarijiet essenzjali tal-ħajja. Għalhekk ċemplu 1777 anke jekk żewġek sinjura taf li għandu dil problema, tkellem miegħu, ċemplu fuq dan il-numru, tistgħu tmorru bħala koppja, titkellmu u l-importanti li joħroġ mill-vizzju. 1777. Grazzi ħafna Kejn u s-sena tajba lilek il-mara u l-familja kollha. Grazzi lilek Alfred. Selli li dejjem għal Pawlu Sajt. Nservi. L-aqwa plejer li kellhom ir-rabat ta' kull żmien. Ekku. Tajjeb. Selli li għal wieħed mit-sijiet tiegħi Pawlu jfakkarni ħafna f'ommi, kienu dejjem close. Naf li forsi jkun qed isegwina u nselli għalih. Minn hawnhekk mument ta' pubbliċità, ir-roddu ħajr lil Dave Supermarkets, ir-Radar Properties, Silvia Bazar